Il-ħadd filgħodu wara l-pubblikazzjoni ta' stħarriġ ieħor tal-opinjoni pubblika, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech reġa' interpreta l-istħarriġ li hemm ċaqliqa favorih. Dan anke jekk fil-fatt skont l-aħħar stħarriġ ippubblikat il-ħadd fuq il-Malta Today huwa naqqas bħalma għamel il-ġimgħa l-oħra fl-istħarriġ tas-Sunday Times. Is-survey tal-lum qiegħed jindikalna illi qegħdin nagħmlu titjib. Fl-istess jum li ħareġ l-istħarriġ li Grech jinterpreta biss kif jaqbel lilu, il-ġurnalist esperjenza Xavier Balzan kiteb fuq il-Malta Today fuq in-nuqqas ta' viżjoni li għandu l-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista jeħtieġ joffri viżjoni, kiteb Balzan, li żied jgħid li l-partit għandu jkollu kap li jispira. Balzan jgħid ukoll li l-Partit Nazzjonalista jeħtieġ jikkunsidra l-attitudni ta' arroganza u superjorità li juri, meta jsemmi li l-affarijiet kienu aħjar taħt Gvern Nazzjonalista u kollox ħażin taħt Gvern Laburista. Bernard Grech imbagħad fl-intervista fuq ir-radju spiċċa jitgħajjer. Għandna fake ukoll government. Tul l-intervista Bernard Grech tkellem ukoll b'mod negattiv fuq pajjiżna u skontu hawn idwejjaq.